B'investiment ta' aktar minn 210,000 euro, it-taqsima tat-traffiku tal-Pulizija komplit tissaħħaħ bix-xiri ta' 15-il mutur ġdid tal-għamla BMW. L-Ispettur Pier Guido Saliba saħaq li dawn il-muturi huma magħmra bl-aħħar teknoloġija tal-ABS u traction control. Dan fil-waqt li l-mutur għandu sistema kontra l-kesħa tax-xitwa. Il-muturi huma magħmrin anke biex jiġġieldu anke mill-baqart meta jkun hemm il-kesħa ġejja minħa tax-xita, fis-sens illi għandhom sistema ta' heated grips għax inti għandek il-kontrolli brake u clutch qegħdin fil-idej u allura jekk is-swaba jorqdu minħabba l-bart ħajaffettwa s-saħħa u sigurtà fejn jitlu l-muturi u dak huwa affarijiet li dan muturi qed jaħsbu fihom ukoll. Il-Kummissarju tal-Korp tal-Pulizija, Lawrence Kutajjar, qal li dan l-investiment se jsaħħaħ il-protezzjoni u s-sigurtà tal-Pulizija. Qal li fl-aħħar xhur il-Korp investa wkoll ma' 33,000 euro fil-bies mill-aktar protettiv. Sena l-oħra investejna wkoll f'life saving jackets li awtomatikament daw jinfetħu meta jkollhom xi accident u barra minn hekk ukoll helmets ġodda li huma aktar safe u aktar sikuri. Il-Ministru għall-Internu u s-Sigurtà Nazzjonali, Michael Farrugia, qal li fi żmien li ġej se tiġi inawgurata flotta ta' 50 karozza ġdida. Huwa saħaq li tnaqqis fil-kriminalità sarraf ukoll f'apprezzament ikbar għall-Pulizija u ħidmithom mis-soċjetà. Qed ikollna suċċessi fil-ġlieda kontra l-kriminalità peress anke jekk wieħed jifhem ukoll l-istess statistikaturi li għat-tieni sena wara l-oħra il-kriminalità f'pajjiżna naqset drastikament. Il-Ministru temm jgħid li l-investiment fil-korp qed jiffaċilita wkoll ix-xogħol tal-Pulizija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.